ta' dejn proċess ta' għażla. Proċess ta' għażla f'mument li l-koll nafu mument delikat. U importanti għalhekk dan il-mument ta' għażla il-kunsidriera tagħna jkollhom xerta mill-aktar wiesa li tirrifletti l-potenzjal differenti li jeżisti f'dan il-partit. U nittama li l-kunsidriera fil-fatt se jkollhom din ix-xelta. U dan mhux biss mument ta' għażla, però għandu jkun fuq kollox mument ta' għaqda. U għalhekk huwa importanti li il-mument li ssir l-għażla kulħadd jingħaqad wara in-nies li jiġu eletti. Kwejn sta jsaqsi għaliex jiena ikkandidajt ruħi għal il-kandidat. Qabel xejn irid ngħid li ma kienx deċiżjoni faċli. U kunsidrajt fit-tul jekk għandix inkun kandidat jew le. Fuq kollox jiena missier qabel xejn ta' familja żagħżugħa. Għandi żewġ tfal żgħar. U ovvjament inħebbs sens qabel xejn ta' dover lejn familti. Naf li ħafna drabi ħajja pubblika hemm prezz xi tħallas għaliha. U dak il-prezz jħallsu wisq stess mhux il-politiku iżda l-familja immedjata tiegħu. Però raft li dan huwa mument importanti għal dan il-partit u ħassejt illi jiena għandi nagħti semi bl-aħjar mod li stajt. U hekk sta jsaqsi jiena x'nista' nġib f'dan il-partit. Qabel xejn jiena għext il-partit kull livell tiegħu. Jiena mhux biss tesserat, però fuq kollox kont membru f'kumitat sezzjonali għal snin twal, kont president ta' kumitat sezzjonali għal snin twal, kont rappreżentant tal-ewwel distrett ukoll l-eżekuttiv tal-partit għal snin twal. Kont imbagħad fil-2003 kandidat tal-partit fl-elezzjonijiet ġenerali. Ġejt eletta l-ewwel darba fl-2003 u din hija t-tielet leġislatura tiegħi. Bħala deputat għext il-ħajja bħala backbencher u għext il-momenti anke fil-kumitati tal-Parlament. Kont membru tal-Public Accounts Committee, kont membru wkoll tal-Foreign Affairs Committee. Però wkoll dawn l-aħħar 5 snin kelli l-esperjenza, kelli l-opportunità skużi ngħid, li għext il-ħajja wkoll ta' membru fil-Kabinett u ta' membru tal-Gvern. U din l-esperjenza, in realtà, ġabitni iktar viċin dejjem ta' vari elementi tas-soċjetà Maltija. Għext l-esperjenza tad-dinja tax-xogħol fil-qasam tat-turiżmu. Għext ukoll l-esperjenza tas-settur tas-soċjetà tal-kreattività u l-arti fil-qasam tal-kultura. Għext ukoll l-aspirazzjonijiet u l-bżonnijiet tas-soċjetà ċivili fil-qasam tal-ambjent. Probabbiltà ma fuq kollox jiena bniedem normali, bniedem ħalkom li ngħixu l-ħajja ta' kuljum. U nifhem ukoll li importanti li l-politika mhux tkun biss tan-nies, però fuq kollox iridu jkollna politika għan-nies. X'bidla nittama li nista' inġib. Iċ-ċokon ta' pajjiżna jirrikjedi aktar politika pożittiva u anqas politika diviżiva. In-nies iridu fuq kollox bidla ta' kif issir il-politika, ngħixu l-politika, inwettqu il-politika. In-nies iridu inqas politika fil-ħajja ta' kuljum tagħhom, però fl-istess ħin iridu aktar politika effettiva. Nara billi ngħid li di mhix elezzjoni tal-individwu. Di mhix biss elezzjoni ta' kap. Di għandha tkun elezzjoni ta' persuna li jista' jkun kapaċi jaqgħad in-nies ta' madwaru. Di għandha tkun elezzjoni ta' persuna li jista' jiftaħ il-bibien ta' dan il-partit beraħ għal kull żagħżugħ, għal kull min għandu l-enerġija, l-idejat u l-esperjenza sabiex jikkontribwixxi lejn it-tisħiħ
mhux biss tal-partit, iżda fuq kollox tal-pajjiż. Irridu nkunu bennejja ta' pontijiet, soċjetà li dejjem qiegħda tinbidel u dejjem timoderna u timmatura. Irridu nkunu riflessjoni ta' soċjetà u l-bżonnijiet tagħha. U mhux nippretendu li s-soċjetà trid tkun riflessjoni tagħna. Ringrazzjakom. Jiena ħankun qiegħed nagħti mbagħad konferenza tal-aħbarijiet it-tama għal-għada wara s-sinar u dettalji tagħha jkunu mħabbrin iktar tard illum. Grazzi l-attenzjoni.